F'diskussjoni dwar il-kwalità tal-ħajja favur il-familja mxandra fuq l-istazzjon tal-partit, il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela ħabbar li għall-4 snin li ġejjin il-Gvern se jkun qed jinvesti aktar minn ¼ biljun euro fi-child cares, preċiżament 276 miljun euro. Dr. Bela qal li dan jirrifletti żieda sostanzjali ta' 34 miljun euro fuq il-ftehim preċedenti. Il-Prim Ministru Bela qal li xogħol il-Gvern u li jiffaċilita kull relazzjoni għax jemmen li l-familja ma jiddefinix is-sess tal-koppja imma l-imħabba. Innota li b'miżuri bħal twessieħ tal-in-work benefit u tapering tal-benefiċċji soċjali, il-Gvern qed jgħin lill-familji biex irabbu lil uliedhom imma wkoll biex jidħlu aktar fis-suq tax-xogħol u jżidu dħul tagħhom biex il-kwalità tal-ħajja tagħhom titla' dejjem il fuq. Il-Prim Ministru Bela ħabbar ukoll li fil-jiem li ġejjin il-Gvern se jniedi riforma holistika tal-liġi tal-familja li qal sa tibda minn investiment f'binja ġdida l-qorti tal-familja. Indika li r-riforma sa titratta l-aktar il-kwistjoni tad-dewmien fil-proċeduri. Id-diskussjoni trattat anke riforma fil-liġi tal-IVF. Dr. Bela qal li pajjiżna dal-waqt se jkollu 1000 tarbija imwilda bl-IVF u li dawn se jitilgħu għal 1043 wild. Irrefera wkoll għat-tax cut miżjuda ma' dik rekord li l-Gvern għamel fil-budget preċedenti. Wara l-ewwel tax cut ta' 140 miljun euro, Dr. Bela fakkar li bit-tieni tax cut li daħlet fis-seħħ minn Jannar, ġenituri li jaqilgħu sa 60,000 euro u bżewġ titfal jew aktar ma jħallsu l-ebda income tax. B'dan il-mod qal Dr. Bela tneħħiet l-income tax minn fuq il-koppji middle class li jfisser eluf ta' euro aktar fis-sena li se jibqgħu fil-bwiet tal-familji Maltin u Għawċin. Semma wkoll il-pensjonanti li qal qed jirċievu dħul bil-pensjoni aktar milli kellhom paga. Dr. Bela wara l-fema li dawn il-miżuri huma possibbli għax l-ekonomija tkompli tissaħħaħ fil-waqt li f'pajjiżi kbar Ewropej popli sħaħ qed jintelqu għal riħhom jew qed jitabbew biżjed ta' taxxi ġodda. Tqajmet ukoll ir-riforma brabta mal-midja soċjali. Hawnhekk Dr. Bela qal li l-Gvern qed jara li jkun hemm limitazzjonijiet u mhux projbizzjoni minn 13-il sena l-isfel bilan li jiġu protetti tfal fi stadju vulnerabbli. Dr. Bela ċenna wkoll għal maltempata ħeri esprima s-sodisfazzjon għal fatt li pajjiżna kien preparat u tal il-poplu kopera bisħieħ. Faħħar lil forzi tal-ordni li qal aġixxew b'mod responsabbli u professjonali u li bekk urew kemm l-investiment massiv li sar iħalli ħafna frott f'ċirkostanzi bħal dawn.